L-istħarriġ li tajjeb ngħidu sar fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar qabel ma dilixxu dik il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista fuq il-prezzijiet tal-petrol. L-ewwel qed juri li l-ikbar preokkupazzjoni tal-Maltin jibqu l-immigrazzjoni u t-traffiku. Però eżatt wara ma l-oli tal-ħajja u l-preokkupazzjoni fuq iż-żieda tal-prezz tal-petrol li minn Novembru telat b'10%. Kważi ma kienx hemm konsern dak iż-żmien fuq il-prezz tal-petrol u telat mod l-iktar konsern li telat. Il-prezz tal-petrol ukoll huwa tieni l-akbar preokkupazzjoni fost dawk b'livell ta' edukazzjoni postsekondarja, postsekondarju. U wkoll anke fost dawk li għandhom livell ta' edukazzjoni ta' li marru l-università. Fost dawn tiġi t-tieni l-ikbar konsern, dan jista' jkun dovut ukoll għal fatt li daw il-gruppi soċjoekonomiċi huma iktar forsi aware minn gruppi oħra ta' dak li qed jiġri barra minn Malta fejn il-prezz tal-petrol naqas mod drastiku.